Fil-Partit Nazzjonalista lanqas dwar jekk kienx implementat ir-rapport tat-telfa tal-2013 m'hemm qbil. Simon Merċieqa, wieħed mill-awturi, ilu jargumenta li ma tawx kasu. Iżda Fenech, oħra mill-awturi tal-istess rapport tgħid li l-Partit Nazzjonalista implementah kollu. Dr. Fenech, bħala persuna li inti ktibt waħda mill-kittieba tar-rapport tat-telfa tal-2013, taħseb li l-Partit Nazzjonalista ta' kasu dan ir-rapport tat-telfa? Żgur li tajnieh kasu. Tajna ħafna kasu u implementajnieh. Implementajtu għax fost il-ħafna affarijiet hemm li tneħħu l-affiljazzjoni tagħkom ma' ċertu bloggers u bqajtu tagħtu kasom il dawn il-bloggers. Aħna implementajna kull affari li kellna nimplementaw. Għal Fenech jista' jkun li l-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni għaliex skonti il-partit iġġiela tas-sewwa u mhux għax ma ħarx it-talimiet mit-telfa ta' 4 snin ilu. Allura kif tliftu erġajtu l-elezzjoni? Kien hemm diversi raġunijiet naħseb jiena, ħaġa waħda biss imma li hija żgura li l-Partit Nazzjonalista il-ġlieda tiegħu kienet favur is-sewwa u dik tiqpa' il-ġlieda ewlenija tal-Partit Nazzjonalista. U ħatamlu rapporti ieħor tat-telfa. Dak li hu ħażin ma jsirx sew inbilli jkun hemm elezzjoni. Imma n-nies ma tagħtux kaskom, ħatamlu rapporti ieħor tat-telfa sew. Very much, Nicole. Have a nice evening. Tagħmlu rapporti ieħor tat-telfa. Oħrajn ma kinux daqstant komdi jikkummentaw dwar din id-domanda. Taħseb li l-Partit Nazzjonalista ta' kasu rapport tat-telfa tal-2013? Għaliex ma twajtuħx ir-rapport tat-telfa tal-2013? Bħala persuna li kont fl-amministrazzjoni u tliftu b'40,000. Importanti salli l-korza tiegħek. Għaliex ma qed nagħmilek Tifhem jaħiex il-korza tiegħek jogħġbok? Mela okej. Tista' tgħidha għaliex ma twajtuħx ir-rapport tat-telfa? Fil-waqt li David Kaza għalinna li mhux se nifhmu u għalhekk jiddiskuti internament. Taħseb li l-Partit Nazzjonalista ta' kasu rapport tat-telfa tal-2013? Dak niddiskutuhom internament fil-partit tagħna. Grazzi ħafna. Ma taħseb li ta' kasu wasal iż-żmien li jagħmel rapport tat-telfa? Realment jekk ngħidlek x'ngħidlek inti mhux ħadd tifhem dak li qed ngħidlek għax inti għandek interess li ngħidlek vjova. Issa naraw fl-internament. Sa issa qatt mhux magħruf jekk il-Partit Nazzjonalista hux se jagħmel rapport ta' telfa ieħor buħud jgħidu li m'hemmx għalfejn u minflok il-partit għandu jiffoka fuq it-tiġdid. Dawk li jridu lil Simon Busuttil jibqa' kap huma fost l-iktar li qed jgħidu li dan ir-rapport m'għandux isir.